jaraw għan-nies. Ġifieri m'hawnx traffiku qed tgħidu mela kull imkien, kull ħin u kull mument traffiku. Qabel kien fil-rush hour biss, issa kull imkien. Kollu traffiku. Jiena ġurnata niġri u kollu traffiku. Kull fejn tipprova tara minn fejn tgħaddi. Ġifieri hawn diżastru ta' traffiku bħalissa. Naħseb li veru, ifhem din mhix triqti minn hawnhekk illum, imma naħseb kull imkien bit-traffiku. Bħalissa hawn problema xi tirranġaw it-toroq biex ikunu aħjar però. Sa kif titranġa triq ma jkun hawnx ebda problema. Ma nafx qed naraw quddiem għajnejja tal-affarijiet kullum kien traffic jam. Kullum kien. Skużani, maġġel. Le, mis-sewwieq jaraw kollu, ovvja. Esperjenzanti. Iva ħafna, fil-għollu speċjalment. Brema naħseb li jaraw għan-nies biss, għax mhux daqshekk. Tal-biża sar it-traffic kull imkien u kull triq li hemm. Teħel kull imkien, imma hemm ħafna xogħlijiet qed isiru fit-toroq. Naħseb għadha mir-raġunijiet. Ġifieri kawx problema ta' traffiku ġifieri enormi. Tal-għaġeb tiġġenna naħossok ħażin x'tista' tagħmel iżjed. Ix-xogħol qasarna biha u nerġgħu lura bih qegħdin. Għax dejjem u noqogħdu noħorġu x-xogħol u ndaħluh Miblok namlu 8 sigħat xogħol b'siegħa, nerġgħu lura nerġgħu. Għax imur kollu xogħol qiegħed. Min għadda l-kumment ma jużax il-toroq naħseb, jew bid-driver jew ma jkollux għaġla.